ħajja waħda qalb in-nies. Wara li kelli din l-esperjenza nsegwi dan il-kunċert tal-Valletta International Baroque Festival biex xieraq li niltaqgħu mal-protagonisti ta' dan il-kunċert. Nibda mal-maestro Michael Laus. Maestro, studjajt Milan u ġejt lura Malta fil-bidu ta' tmeninijiet. Minn dakinhar law il-karriera tiegħek għadha għaddejja b'suċċess. Żgur li matulhom kellek esperjenzi uniċi tista' taqsam xi ftit magħna. Iva, hemm ħafna u diffiċli niftakar u nsemmi kollox, imma hemm Malta pereżempju id-darbtej li għamilt il-Requiem ta' Giuseppe Verdi. L-ewwel huwa xogħol għall-qalbi ħafna, huwa xogħol li kemm hu Requiem ta' Verdi, kemm il-Ninth Symphony ta' Beethoven, huma xogħlijiet kolossali. U li kont inni ma ngħidx nafhom, ma kont familjari magħhom minn kont żgħir. U għamilt snin nippreparahom biex kont ngħid xi darba meta nħossni lest inkun nista' nagħmilhom, ġifieri ħadd il-preparazzjoni tagħhom b'serjetà ħafna. U meta għamilthom kienet esperjenza sodisfaċenti kbira għalija. 8 snin ilu fl-ewwel edizzjoni ta' dan il-festival kont ftaħt b'kunċert flimkien mal-bravu Carmine Lauri li huwa il-concert master tal-Oxford Philharmonic Orchestra. Kif kienet dik l-esperjenza? Niftakar dejjem ċertu pjaċir meta ftaħna l-festival. U mhux xi ħaġa li waqgħet f'daqqa waħda out of the blue kif jgħidu l-Ingliżex. Fil-fatt kontilni nixtieq li Malta jsir dal-Festival tal-Barokk. Kont nitkellem ma' Kenneth ukoll fuq għadi konna għandna snin ġifieri. Maħabba l-fatt li hawn Malta u ħafna postijiet u għandna speċjalment fil-belt. Hija belt barokka wara kollox u għal-post ideali biex tagħmel xi ħaġa hekk. U meta bdejnieh fil-fatt konna stidinna l-Carmine Lauri, konna minna l-Four Seasons ta' Vivaldi fil-palazz il-belt fis-Sala ta' Tron. U kien bidu xieraq naħseb għal dal-festival li matul dal-ismin sin kompla kiber dejjem, ġifieri jiġu llum l-ikbar ismijiet li għaw fil-dinja tal-mużika barokka hawnhekk huwa festival li kulħadd anke bħala tendenza jiġu ħafna nies minn barra u jkunu qed jistennew minn sena l-oħra. Naturalment dis-sena kellna nagħmlu fuq skala iżgħar ħabba sitwazzjoni tal-COVID. Maestro, ħdimt ma' numru ta' artisti ta' talent kbir, kemm internazzjonali kif ukoll lokali, bravi ħafna bħal Joseph Kalleja u l-mara tiegħek Miriam Gawci. Ma' min tieħu pjaċir taħdem l-iktar? Diffiċli, ma nafx m'għandix favorit. Ovvjament mal-mara ma' Miriam nieħu gost naħdem, anke x'għandna ċertu familjarità, nafu li xulxin sewwa, nkun naf fejn ħadd tieħu nnifs u tkun taf x'temp nixtieq. Xkollu x'tip ta' vuċi toħroġ ċertu affarijiet, allura meta tkun familjari mal-artist dak il-mod, il-performance tigwadanja wkoll. Għax tħossok ċertu, ma nafx li tiġi faċli, dejjem diffiċli il-performance, però tista' tidħol f'ħafna iktar dettall anke jkollna iktar żmien li naħdmu. Però nieħu gost kif naħdem ma' Malta bil-diversifikazzjoni, ġifieri li nagħmel ħafna affarijiet differenti. Opri, konċerti ma' ħafna artisti differenti, kantanti, violinisti, pjanisti. U din apprezza ħafna li jkolli l-opportunità li naħdem tipi ta' mużika differenti ma' artisti differenti, ġifieri ma nistax ngħid għandi favoriti u dan, ġifieri. Kif tħossok fuq il-poplu tagħna fejn tidħol il-kultura? Aħna kkulturati biżżejjed x'jonqos li nagħmlu iżjed? Mhix domanda faċli, jew mhix straightforward dejna jdu hekk. Nara ħafna interess, ovvjament, li nista' ngħid jien personalment mill-attendenza tal-kunċerti, u mhux mill-attendenza biss. Għax ħafna nies jaħsbu li jekk is-sala jew teatru jkun mimli huwa sinjal tajjeb, veru, sabiħ u tieħu gost, però anke min ġie xa jippretendi li jieħu mill-kunċert jew mill-performance li qed jattendi x'kien qed jistenna, jekk dak li kien qed jistenna ħadu xogħli, kemm ġie preparat li hija domanda importanti ħafna, speċjalment mill-lat tal-mużiċisti ta' dik il-mużika li nsejħulha klassika jew operistika. Jekk
ma tiġix b'ċertu preparazzjoni għalija, mhux qed ngħid ma tieħux gost għax naħseb l-ambjent tat-teatru bil-performance as such dejjem hemm ċertu pjaċiri tarhom dawn l-affarijiet. Però ma tapprezzajix għal kollox jekk inti ma tkunx ma jkollokx preparazzjoni. U jien naħseb minn dan il-lat li il-poplu Malti forsi jagħti jonqosna, nara d-differenza pajjiżi oħra tal-Ewropa. Hemm ċertu kultura li inti jekk tmur għal kunċert jew ħatara opra, tipprepara ruħek qabel. Kemm jista' jkun. Illum faċli ovvjament bil-mezzi li għandna li tipprepara di. U tista' tapprezza ħafna iktar il-performance qed tara. Ovvjament din ħaġa li tibda mill-edukazzjoni bikrija mill-iskejjel li hemm naħsebat ma ngħidx li qegħdin lura mixin mxejna f'dawn l-aħħar snin, però naħsebat baqana nistgħu navvanzaw iktar f'dik li edukazzjoni tal-oqsma tal-arti. Il-klassiku huwa għal kulħadd? Le, ma naħsibx li klassiku għal kulħadd għax l-ebda fil-fatt l-ebda tip ta' mużika mi għal kulħadd. Mhux għax ma nixtiequx ta' ma jiena meta jiġi xi ħadd jgħid jisma' jiena ma toġobniex ippruvajt nisma' mużika klassika ma tħallx fiha. Illu speċi all right, accepted, mhix xi ħaġa li tipprova tisforza għal dak li jkun. Veru, għalija qed jitilfu daw xi ħaġa importanti u interessanti ħafna f'ħajjithom għax iktar milli passatemp. Il-mużika klassika hija għandha tkun passjoni jekk inti segwiha, issir isu parti minnek. Issa hawn nies li ssiru jagħmluha di. Hawn nies li ma jirnexxilhomx. Paċenzja, ġifieri ma għal kulħadd ma tistax tkun. Minkejja l-esperjenzi li kellek barra minn Malta, xorta żilt li tibqa' tgħix Malta bħala l-bażi tiegħek. Kif tħossok fuqha? Iva, kienet għażla tiegħi fil-fatt l-ewwel parti tal-karriera tiegħi isni għamilt ta' Milan, jien meta wara l-istudja kont bqajt hemmhekk għamilt 12 sena Milan. Kontx naħdem Milan biss, kont indur l-ewwel hemm. Però mbagħad ħadt id-deċiżjoni niġi Malta meta bdejt naħdem meta sirt il-principal conductor tal-Orkestra ta' Malta. U għatta għall-ewwel ftit żmien żgur li ħajkolli noqgħod hawnhekk minħabba li ridet l-attenzjoni l-orkestra, ma kienx wisser nagħmel numru ta' kunċerti u bejda l-kunċerti nista' mmur l-ewwel hemm. Kellna ħafna affarijiet ta' amministrazzjoni, anke l-personell tal-orkestra. Kif konna qed l-idea kienet li l-orkestra bil-mod il-mod inġelu tavvanza nibluha ġifieri u nispera li kont fattur li jend f'da. Allura kelli bżonn noqgħod ħafna hawnhekk. U snaħadt id-deċiżjoni flimkien mal-familja tiegħi wkoll li ngħixu Malta tkun il-bażi tagħna u għal-qalbi ma jdispjaċinix, anzi, Malta nħobba ħafna. Claire, inti wara diversi pajjiżi issa qiegħda tgħix Franza, kemm ilek li tlaqt minn Malta u kif inhi l-esperjenza tiegħek tax-xogħol barra minn Malta? Tlaqt minn Malta fis-sena 2000. 20 sen ilu jiġifieri. U bidilt ħafna postijiet, mort l-Iskozja, mort Londra. Dejjem fuq xogħol? L-ewwel fl-studju. L-ewwel irbaħt scholarship minn Malta, mbagħad irbaħt ħafna trusts, kompetizzjonijiet u mort nistudja Londra. Mbagħad bqajt ngħix Londra u fl-aħħar spiċċajt Franza, ngħix Versailles. Kemm ilek? Franza? 8 snin, xi 9 snin, x'ħaġek. Very good. Kif inhi il-ħajja tax-xogħol hemmhekk? Diżastru, il-teatri magħluqin. U se jibqgħu magħluqin qed inħossu għali ħajbqgħu magħluqin inna ma nkantaw ħafna żmien. Meta tirċievi reviews tajbin żgur illi jagħmlulek ġieħ u jtuk spinta fil-karriera tiegħek. Kif ħassejtek meta New York Times qalu fuqek hekk? By far the best singing of the evening was Claire de Bono's sensitive,
colourful and gracefully embellished account of Elias' music. Dak iż-żmien kelli naħseb naqra inferiority complex qawwi, ġifieri kun niftakarni kont qed nieħu l-breakfast New York u niftaħ New York Times u nara li l-nifsi hekk bir-ritratt tiegħi. U tatni naqra kuraġġ hekk. Għax kont għadni nibda, niftakarni dik il-quote, niftakarni kont għadni naqra nibda fil-karriera kemm kelli xi 26 sena, kont għadni żgħira ħafna ta' ġifieri kont u ma tkunx taf u tibtajt għamil deċiżjoni tajba nispiċċa nittallab fi triq. X'għan għamel, mbagħad tiġi New York Times u tgħidlek li m'intix daqshekk ħażina. X'inhu dak li imexxik il quddiem f'din il-linja, f'dan il-mestier? Għax-xogħlu. Bla xogħol ma tbqax. Jekk jiena n-nies ma jibqgħux jgħiduli biex inkanta magħhom, ninduna li m'iniex tajba daqshekk biżżejjed u nieqaf. Nagħmel xi ħaġa oħra. Naħseb ovvjament you have to prove yourself as well bil-attitudni b'kollox mhux Le, ma fis-sens ta' jekk inti n-nies jgħidulek biex terġa' tkanta magħhom, ifisser li m'intix daqshekk ħażina. U jekk il-critics jgħidu li inti tajba u jekk naf ma nafx. Bħal kull mestierek u bħal kull xogħol ieħor. X'kienu l-highlights tal-karriera tiegħek s'issa? Il-highlights taf li ma narhomx hekk. Għax xi kultant tagħmel teatru importantissimu u tiddejjaq. U xi kultant tagħmel xi ħaġa żgħir u veru tieħu pjaċir, m'hemmx highlights, għax il-highlights ta' ħajti huma esperjenzi kif dan il-kunċert li għamilt illum. Highlight ta' ħajti, f'sens wara lockdown kbir. Kunċerti li konti li mankanta kważi sena, niġi hawn nsib grupp kollu niċċajtaw u nagħmlu mużika sabiħa. Il-highlights mhuwiex il-teatru importanti għalija, huwa l-esperjenza. U kelli ħafna highlights tal-karriera tiegħi fit-Teatru Manuel. Ta' ferħ ġifieri, I'm in a good place. Illum fit-Teatru Manuel qalb mużiċisti Maltin u mmexxija mill-Maestro Michael Laws kif mort? Kontentissima. L-ewwel nett il-lingwa, il-fatt li nikkomunikaw meta tikkomunika bil-lingwa tiegħek stess. Ma affarijiet qasbis tgħidhom u joħor dejjem gost li tagħmel mużika bil-lingwa tiegħek stess. U ma' Michael Laws mhux kwistjoni niddiskutu iktar milli maestro, kif naqbad ngħid, iktar milli conductor as such. Tajt wirjiet f'diversi teatri prestiġjużi. Teatr Royal de la Monnaie, Opera de Lyon, Teatr de Champs-Élysées, Lincoln Center u Washington DC. Kif tikkompara mat-Teatru Manuel? Il-Teatru Manuel, meta inti tħares lejn it-teatru mill-stage, bellezza, estetikament, ġojel, maġiku, da spazju, it's magical. Il-kultura hija l-identità tagħna u bis-sem tagħna biss nistgħu nassiguraw li pajjiżna u l-belt kapitali tagħna, il-Belt Valletta, minkejja li ċkejkna fid-daqs jistgħu jibqgħu jiġu meqjusa bi preġu fl-Ewropa u fid-dinja. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more. ħajja waħda qalb in-nies. The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate,
Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.